Ix-Shadow Minister Nazzjonalista Marta Sportelli ħadet sem fil-programm dis-set klima stona wisq meta mqabbla ma ta' esperti fis-suġġett li tkellmu warajha. Is-suġġett kien it-tanker tal-LNG u f'kampanja ta' biża li qed imexxi l-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli qablitu ma' traċedja nukleari f'Ċernobil. Huwa bomba jew mhux bomba dak tanker? Reno, meta kien hemm il-każ ta' Ċernobil, kulħadd ukoll kien jgħid li remota ħafna illi ssir splużjoni imma saret. 5 snin ilu ġewwa Ċipru ukoll remota ħafna kienet il-possibilità. Il-punt huwa dan, inti lest illi tpoġġi lil poplu ta' Marsa Xlok f'riskju ħadd ma kien jgħid illi Ċernobil se jisplod. Ċernobil kien diżastru nukleari f'April tal-1986 li mhux biss ħalla persuni mejta b'mod immedjat iżda li wassal ukoll għal eluf ta' mwiet prematuri fis-snin li segwew. Il-professur tal-kimika fl-Università ta' Malta Emanuel Sinagra innota kif it-tixbija ma' Ċernobil mifloka xejn. Ma kienx taqbila tajba dik. M'għandniex esperjenza f'50 sena ta' industrija tal-liquefied natural gas li jista' jkun hemm daw l-esplużjonijiet hekk jiġu mix-xejn. Bħal bosta esperti oħra qablu Sinagra nota l-istorja sigura tal-LNG. Il-fatt li din l-industrija tal-LNG issa qed tidħol ukoll għall-użu fil-industrija tal-cruise liners, per eżempju, fejn inti għandek jista' jkollok 6,000 ruħ fuq vapur, ifisser li hemm sodisfazzjon li jekk titrattaħ tajjeb b'mod ġifieri li ma mhux se jipperikola n-nies, mela inti dan hemm sodisfazzjon li se jkun safe. Inkella ma naħsibx jista' jibnu tanker, mhux tanker aw cruise liner biex imbagħad ħadd ma jmur fuq. F'dis-set Portelli għamlet kwarta ta' kritika ma taqta' xejn, iżda meta ġiet tal-mistoqsija ovvja dik dwar x'jagħmel il-Partit Nazzjonalista bit-tanker tal-gass spiċċat mingħajr tweġiba. Illum għandna Gvern Nazzjonalista futur se jagħmel pipeline biex iġib illi qiegħed jilgħab mal-profitt tal-privat għaskapitu tas-saħħa tal-individwu. U Reno, il-profitt m'għandu qatt. Se jagħmel il-Gvern għaskapitu tas-saħħa tal-individwu. Se jagħmel il-Gvern Nazzjonalista b'dat tanker. Definitivament, l-ewwel net, aħna nippubblikaw l-istudji kollha ħajkunu pubblikati dawk. Fil-waqt li l-professur Sinagra tkellem dwar l-LNG, l-inġinier marittimu Paul Cardona fihem is-serjetà li biha jkun żviluppat tanker bħal dan, tanker li hu ċertifikat. Jiena, it-tanker bħala tanker ma dejaqniex. Jekk bidlulu s-sistemi ta' sigurtà u ġawbuhom up to the requirement, up to today's requirements, allura tajjeb, jinfsal fuq ma nafx, imma da suppost ġi ċertifikat mill-Bureau Veritas, allora ħajkolli ngħid li jien ħanimxi mal-Bureau Veritas u da ġi upgraded kif suppost.